naħseb illi għaw daqxej tal-lack of taste. Interessanti ħafna. Għalfej tajda di ħaġa. Ja, madonna, imkien iktar ma tara nis. Għax inti, meta inti ma... Tortija, ma trattajt issew. Ma jimportax. U telqitni. Get well soon, by ta' John. Not happening. Sorry, kompli. Jien, meta inti isek, minni meta kelli 14 sena. Meta inti bil-fors tittilbes xi ħaġa. U qed tara x'tagħmel biex tipprova tidher l-aħjar biex tidher bħal kulħadd, taf kif? U meta għandek pajjiż, ġifieri. U daqt ngħidu n-nies adulti illi jidhru kollha l-istess. Kulħadd jidher l-istess. U mhux għax m'hawnx għażla, għax hawn għażla. U meta ara l-maġġor parti tan-nies kollha libsin l-istess ħaġa, Madonna. Għajjejt nara flokkijiet tal-Armani Exchange. Jew l-istess fucking zarbu. Għajjejt. U l-istess logo tal-żob ta' kelba. U f'kollox, ġifieri, fil-bini, f'kull tip ta' dizin, kollox l-istess, Madonna. Mawx versatilità. Għand Chris ġili mort inti? Għand ta' Chris? Trift. Irrit immur, .mt, tal-gżira. Legend. Għandi bżonn immur. U dil-ġimma kont sejjer u minn flok għaddejt Zara Kids, għax minn hemmx il-ħwejjeġ. Dal-għalzin ta' tfal, man, 13 to 14. Il-ġilek tal-uniformi dak l-istess kon nuża ta' li nuża fil-play. Ġiri ma kellekx growth spurt? Le kelli, kont iċken minnek. Għalli għaxa tajt li baqaj, peress li baqaj ġik il-blazer. Waqaft sem, sal-Form 5. Mela, tlaqna?